Vedi le hanno spaillite al nas ii. Ma spai gioventù, da chi giù ma me ne rido. Vero, ma na italiana atma ta' jitkaxa il-dunni, zemma mil-tarati. Jina lek nammira kile. Ma jina nibza mandiġ kuraċ. Ma mi xiex tibza ora kollox atma sa' jiklok. Jek inti taħseb il-deċizjoni li kont ħaddi għalġitti, jek għandek ta' uħum xajn ħaddi għod. Biex teza faċli kieku. Ma ta' nġi biex nġila ta' dritti, jaj, ma lajna ġa faċlura. Ma tkunx belax, ma lajna jamluk ta' pittalaj. Kun bħalu, kun soda fil-deġizjoni li tkun ħad. Ħana jidlek x'nagħmlu. Jekk ikollok xi ħaġa tinkwetak, ejja kellimni ma lajna jgħidlek x'għandek tagħmel. Hu minn dan l-aħħar. Kelli xi ngħid sewma mistieri. Għadgħod ma tħall taħda x'inhof tgħidx istorja milli. Nisa kuni qajjem il-ġirin kollha. Ħal naktar x'kun nagħmel ukoll naqbad nistaqil barra. Però kollox ilmin tixi tifla żgħira, taħdem u għandek faga tajba, kapaċi tmur issib flex u tgħix għar-ras. Wa ħanajlek dalha sib għadda minn rasi kemm il-darba. Jew ma nitlax minn ħabbommi dik biss iżommni. Missiri darba għamilili dil-kummedja, ma ma laqtajti lu zzajda. Għatlu nitlaq u ma laj waqaf. Ma għandak il-verita bħal-istan li daqxajn inkwit miaw. Li għaw fu Vittor? Ma jibni biex noħroġ miaw. Ġubni fandak xralu. Gustuż, intelligenti. Jgħid il-familja tiegħu mħawda x'hommu missiru separati. Thank you.
انت تحب متاسر هي امك هما مش تورتي اي لازم اسيب جوب هنا فتشت كم فلات اذا ما بوسيبل ما مش حبيبتها دادتيك لستاينك سميني شدك ما ليش نفكر جارة كنا شنيدو ردك اتش اللوحتي من الدار انا على ما جاينش في اليدين ما نعرفش مالها هنا انا حسب لي طريق واحده ماليه لمين ديك لنسيف نطلع من الجزيره وين انت تجي معي وما تراش علاش مسا نكونوا الاول اثنين وسفرنا في المكان يا بمصيري شنعمل ما تعرفش ذاك اللي لبس ساندي اوه ساندرا انت يا مزوني تبدا تحسب على راسك هيك تجي معي لاستراليا نسيبوا فطور صبيح قدامنا ما نفس النقبات مع ذاك تنص وتعودني بكلمك انت ما مش عرفتني ريسبونس تسا احسبها هم بتيجي طيب L'accomodazione è molto facile per te, Simo. Io non so che cosa. Se ti sei plante, ti muori. Non ti sei plante. Non ti sei plante. Non ti sei plante. Se ti sei plante, ti muori. Non ti sei plante. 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 Ma jinx, għatta miltu l-missirek, tista tajdli. Diġat, l-għvik jimma nafxej. Nissaħjar, bimilek nħos li poġġejt nibdara mal-ħajt. Kunnaf, Sandra, li tziju għalli l-list jam li tajjeb l-Australia. Għaja biex nitla f-okkazjoni bħaldi. Titli fiex, mu ta' tix kastijaj. Issa għat ma kon nizistijali. Ek, trid. Taħseb luħed daqsek faċli jinsal dikri kun uħob.
Victor, kukun għassaw tħob li ma konx għedni f'din il-qada. Għedni għusni jizni għedda ġewa morsa. Dawn kolla, skużi tijak. Jek trit għallura mħabba missirek titla futur, fidejk, jena musta nerġan jgħidlek darbohra. Inta s-sew b'nidem tos, muħobbi s-taffariet tijak u xejn aktar. Ma tax li missiri marit, tasib li s-sanaq batuni tinqu, ek warajja. Mela, otma missirek. Għall daqsek, mem xejn aktar xnejdu bejnietna, Sandra. Kont fejni xaħġa dwar Viktor. Kif għaj, kaj? Sirnija. Tassi? Il-wċ tost talabni biex immur mija u l-Australia. Nħalli l-missiri warajja. Ħalli immur jiffonda. Marriċ nabbiħ aktar. ċertu ġuventur il-vera egoisti. Jippretendu l-inti għandek tamer kif iridu huma biss. Ħalli jitla ġuventur għaw kem trita. Ħalli najdlek laġejna f'dan. Ġimaraja kelmit nirita dik li qeda magna ma magna miegħi. Għajk li Franki l-iskrivan tana, tala batajd li t-joħroċ miħal. Tassew, minn xamil taj? U għallu għal-ħatta bieċajt, mi għassigurat li kera tajd l-verità. Minn ti għanna, grazzja miħaw? Franki ġuvni serju, ħafna kik, u missiri zguri hu grazzja miħaw. Skur għada pali kik u l-missira kredi joġu. Somma, ma tafx inti ma Viktor għatma kellu grazzja, għatma ridu. Għanajd l-ek wahda, għannu ħroċ ma Franki biex ninki l-Viktor. Ma ħejtiċ naraw nitlux, għax naraw xi warning. Ajja. Virginia! Deva! Ha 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 Ejma, saħħa bie, saħħa. Għandek il-tefa, għajħa. Għajdlek xaħġa. Għajdli, bitti, għajdli. Inki taf li dak Viktor li kont inkellem se jsifer għall-Awstralja? Ejwa, kontet li xaħġa. Isma, ma l-għamnix mod li toħlom biħux. U l-dak isqat ma kien jeżisti għalija, fa? Ekk, noħu pjaċejn isimak titkellem binti, dak ma kienx xoħt għalik. Kompli, għajdli, xkont sa tgħidli? Isset noħroġ ma wieħed li jaħdem fl-uffiċċju tal-fabrika tiegħi. Ġubni minn tagħna ħafna, pa żgur li għandu jogħġbok lilek. Ta' minni ferħan, binti, nisimak titkellemek. Jina bħala missirek, nishtieqek issib ġuvni bil-aqal u tal-familja biex jkun jista' jagħmlek kuntenta. Għajdli, ilek tkellmu. Somma, ili mhux ħażin. Franki, għax hekk ismu, jixtieq jiġi hawn ħajkellmek. Binti, jien mhux dejjem hawn, meta trid tista' tagħmel jiġi, għala le. Ah, Frankie. Andrea, come on, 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 come
ċajlek mistiri dwar it-tim, Frank. Kien qed jgħidli kemandu flus wartijiet fl-Awstralja. Mala x'inhu? Imma x'iswa li ma jafx igawdihom. Taf xejn li kemm ilu li mal-Awstralja darba biss ġie Malta l-holiday. Allura hum iżewweġ? Le, mar meta kellu bis 18-il sena. Qatt ma tħajjar it-tit tfajla u jiżewwiġha, mistiri jgħid mistax bin kemm mhux stram. Jaħra. Min jaf sir minnhom dawk il-flus u dak il-ġid la jiġi nies. Min jaf, daku biss jafu. Imintom tiktbulu? Daqsek iva, jinstess tiktiblu kważi kull xahar. U hu f'kull it-tademja jidri tiġi lura Malta, ma tista' duqat ma wasal. Min jaf, forsi la jmut, jiftakar fik. Mhux li kieku? Kieku ntibu x'nagħmlu bihom, eh Frank. Aziza Sandra. Jena nammetti li kon ċiftit egoist, imma dan għamiltu għaxin tas-sew nħobok. Kiko taf kem għadni naħseb fi kon ixtieqek, kiko żgur li taħfi rridu tinsa. Xahar ieħor jiena nitlaq lejn l-Awstralja, u nixtieq li qabel ma ninfirdu nerġgħu nintaqgħu. Jiena naf għax qaluli li int qiegħda tkellem ieħor. Imma jien nisab ċert li fil-fond ta' qalbek għad hemm jien. Mi tolbok, tiġħadlix din it-talba. Inti taf fejn għandek iċ-ċempilli, jekk trid li nirranġaw kollox. Inħobbok għaldejjem, Viktor. Ma nafx kif qed nara ksan illum. Isma' l-oħra x'in tarali? Hekk ma nafx imma dam isu għandek xi ħaġa li qed ferħek. Mela ħalli ngħidlek. Aqsam minn anti min irċevejt il-bieraħ. M'hemmx xahar fejn tkun arfa' wisq biex tintebgħa. X'raġa' jrid, Viktor? Talabni skuża. Għalli biex naħfirlu. Għawin t-ser taħmel san. Ekki mistek u kol taħfirlu. Għandek ġuvni serju bħal dak. Le, li naħfirlu le, ma la taħseb laqt nisan insiħ. Mux da sekk faċni t-neħila u l-mħabba minn ġofik. Ma nafx. Imma li għamillek san kiku jena lanqas bis nħares li wiċċu. Mux għakem taqbatu tajt, Martin. Forsi inti titkellemek għax ma sibx ruħek fl-istess qagħda kif sibt ruħijin. Ma nafx. Emminni kultant nħossa ta' irridin għara birda għajek, ġorġ. Ma somma, daw it-fajliċi kultant ma tifimom, xta? Ma, inti taħseb li ma tħobbokx? Ma naċ li ma tħobnix. Kiku u ila li telqitni. Barra minn għajek, ġorġ, Sandra miex wahda li tħobb tinħabba wara subaja. Imma, ma nafx. Imma, forsi għandax inkwit id-dar? Inkwit id-dar? Id-dar ju missira bis jiexu. Ma nafx inkwit jistaj kolla. Jiena naħseb illi l-aħjar ħaġa li tagħmilu li tistenna ftitu. Forsi forsi ma tiflaħx ukollu. Daħsib qaddieli Ġorġ mhux darba tnejn. Ma ta' staqsejta dejjem qatli li m'għandha xejn. Ma missira kif tmur, tajjeb? Gilardu huwa raġel mill-aħjar. Qattgħu tikol minnu kif jgħidu. Lili jħobni ħafna. U mhux darba tnejn kien jgħidli fuq l-arus li kellha bintu. Ma. Ebbe fost li kallu xi raġuni xek? Huwa qatt maridu barus ta' bintu. U kien jgħid illi l-familja tiegħu hija waħda mħawda. Aħna xi kultant neħduha kontra xjuh. Imma mbagħad nirrealizzaw li wara kollox għandhom raġun għax l-esperjenza tal-ħajja tgħallmek. Iva, paħan ikolla unana. L-umor passeggiata? Mela, mux dejja l-umor. Għandek tejt il-lala, jemmur daw kizzerġ passijax li taħma xie zewġ tejbib. Jien mux dejem najdek biex toħroċ, lin dejem inħedġek. Nċandek xtama naġġaw, ħatma dek biex ikmandak? Il-bira għal l-umorna passeggiata, mfajna fuq t-subtila frisk. Uġieħ dejna laċibriet, trajċ kem tħakna. Għati r-rakkuntanna, l-prasfa li kienu jgħamlu, bita kienu zazan, jistudjaw. Biex t-kompleta għata, da minn id-dubbiet u kompla miħom. Wenzu ta' Karmela l-ħajja, ta' kien sajbot bita. Esma, Sandra, Frenki għad kelmek u għazwieċ. Mu mux darba, li kien minna liħna nibdena fitxu biex nikru. Mela l-għura jt-għedessu.
Xanċ dajem, naqas għanna xie xjuħ? Esma bendi, naqas intom dwar zannej duwa. Jiena, nishtiq naraq mizzewġa. Għabin naraq nejja. Mu, inti fissat fuq il-mewt, papu, kun taf kem id-dajjani, ma ta' tuqot titkellemek. Għara bendi, mux għalem, miex jien, da' mux għaffari li taħbi. Essa, l-urejtek kif naħsibha, ġbersi bieta. Pa, mux biex niksillek għalbek. Imma, xtaħseb li u laħjar? Nifittax nizzewġ biex naħli mizzewġa? Jew nizzewġ ma ta' kun ċerta mill-pass li sera nagħmel. Xiġifieri, għandek xi ħaġa li qiegħda tinkwetak li jiena ma nafx biha? Fil-każej? M'għandi xejn pa. Imma jien nħoss dawn mhux affarijiet tal-għaġla. Ma inti qed jiġik xi dubju minn Franki? Għax ma titkellimx. M'għandi xejn pa diġà għandlek. Franki huwa ġuni mill-aħjar. Anzi jiena żgura minnu. Mela allura x'qed tistenna? Isma jekk intom tridu, jiena nista' ngħatikom din għaddaħ biex ngħixu fiha. Għalija l-lum biżgħek kamra waħda. Oġbitu l-idea li tieħu din id-dar. Nista' ngħidlek li apprezza ħafna pa. Għalli kellu bżonn il-missieri tkollha bħall-missierek. Franki huwa tifhem mill-aħjar. Tifhem illu jien għaliex jien dejjem kont nirsistilek li ssib ġubni bil-għaqal u ġej minn familja sewwa. Għalkemm iż-żgħażagħ illum li naxjuh xejn ma jifhmuna, però dejjem aħna jkollna raġun. Kollu minnu pa. Ma meta ssibhom ġubni mhux daqshekk faċli biex tabgħodu tinsih. Franki għalli li lest li għamel il-xol li kuna meħtiċaw ġew kollu u. Sewa jgħamel la huwa kapaċi. L-lum biex tqabbad in-nies, ħeqtithom fuq fus il-kbar. Taħi, dawk li jaraw għajneh, jagħmlu ħidejh. Għax hekk jgħidu. Ara llum huwa kemm għamilla tibbiliet id-dar u tibjiet u elettriku, għal kollox jinħalaq. Binti għadek ma taf kemm hi ħaġa sewwa li tkun taf tagħmel xi ħaġa u tmitt idejh. Ara dartu tazzija żieża. Mandu l-ħila jgħamil xejn, kull tektur fali kollu, id-dar li taqbad in-nies. Pa jien iżda sispeżit xi ħaġa? Le xejn, xejn. Sandra! Sandra! Abba! Għawn xaħat fuq il-telefon. Ġeja! Minem? Xie tri, taħfet iċempilli għaw? Marfi, għet webbes daqseg raqseg. Possibli għadek għandu najċi għan hobbok. Ara, nan xaħfi għetru webbes raqseg. Lili ħallini, ti taf l-isbiċa kollox bejnietna. Għatlek Lili ħallini nsiri darba l-dejjem. Għalew? Għalew? Sandra? Sandra? Min kien da? Xinit? Viktor, ħallini mu jiffonda. Tost. Dak il-bnidem ta' sew għandu wiċċu tost. Lan qatt ristaħaj ċempillek id-dar ukoll. Jien ma ħallejtux b'xejn tibżax. Qatlu li m'għandux xi jgħidi, baqgħu taħt l-uffiċċju. Sew għamilt, bnidem bħal dak hekk ixralu. Forsi jsir jaqta' jisu darba l-ġejjem. Nittama. Wara missieri staqsini minn kien ċempilli għax għaraf li ma kienx Franki. Mhux hekk dwar. Kelli ngħidu l-verità u x'kien wisq tarib tiegħi. Sew għamilt. Iżbaħ mill-verità m'għawx ngħid għalija. Thank you.
Martes ħajkolli nħallik għax dan l-waqt iġi missieri. Nara kada xogħol. Ciao, tlaqtek, ciao, ciao sa. Ara sul mikallef, jina ħaġa waħda biss nixtieq tgħidli. X'qatt għamiltlek lilek biex ma tridniex nitarras lil Sandra? Kulħadd għandu dritt għalfem. Possibbli li bint qatt baqgħetlek? Aħna maħniex tal-klassi tiegħek. Aħna nies baxxi, ma nix inqulekx lilek. O le dawn kollha ħmerijiet. Jien lil Sandra nħobba bis-serjetà, hemm minni. Ma nemlek xejn. U lil Sandra m'għandekx trida, diġà għadtlek dan l-oħra. U wara ma nkunx naf. Illi terġa ċempel għaw ġem, jow ti prova t-waqqaf għaw t-kellema ximkien jow. Għax burrasa għedu, fjemna, nispera li dit kum laħħa darba li t-kellemna, jienu mint. Hello, hello, hello. Ma jimportax. Ġerat il-lum t-toħat, ferma t-tenta u liġek, l-attar ma ta' jkunu xebbis. Ben inti, n-seċ finġera fiki ta' Lorenza? Ma nafx. Għax ma ta' fħan fakrek mela jien. Dej kiena ta' rusal u jħati kienġi mill Australia tiftakar, kienġi għaw Malta għalbi xie zewi s-fajla Maltija. Kien il-għom nek xie sera un-nus, ta' kellon kollox li. Mela missira ma sar xie fl-axħar ftit momenti li dal-minar kien mizewi ġaw għada tal-jana. Kienu se joqtluħ, ta' kienu se joqtluħ u liġu. Possibli li ma smajċ. O, mela ma smajċ, smajċ. Ma, n-sej. Bien, il-mos peċċata. Bona su għassa. Sikem tossilun, ġeras. Essa, reskina 66, bien. Mokna, bien. O, le, xibloħna laqwa l-bidem għadu b-saxtu n-tir. B-saxti għallaj bies. Iwa, jenna għallaj bies. Iwa, veru, sewa jiet. Bejt, jena nafħafna nis. Illi l-lumma għadhom xmana. Ma, jgħamelu bjiet, jgħamelu. Nħallu, jgħamelu. Fjaħ l-isfel bjiet. Kollu bjiet. Nara kada, mela kada. Nenta. Għaj li għedi. Sandra Mikallef, dażgu, dika n-sertat l-arusa ti għaj. Xin għala? Xinu? Miet? Miet għatli? Dan kif? Meta? Minni, minni għawatni sa nara kifser naqbatna jidila. Le. Kollu sew, arana ġeji.
قالوا قالهم شهيد هلا فايدة غالين جدا هدين الكبر لا تسان جابوا ما أصلح أقدارك أنتونيرا لما ألاج دقعتك أردتا لنا بدحفنا درابة منين تسلم ما يقول هم شنيس أكثر ما تتفالك ونور سكولا ما أتكلم يا عيلي أتكلم أنا ورشة شورة ما نجشت نارا أكثر نصاب نصاب كان مفتيت سنرا Il-kom ftit ma tiġġullaw fil-għaxijiet, Franki. Veru ma, imma dik id-darbi għafna xogħol, inti xtara kemm qed niġi tard. Iva llum l-istaxjon għadkom, għadkom ma wasaltux biex titpiċċaw. Inta l-aqwa le, ma. Taħseb tilha Sandra. Għadda ma naħjar naqdu ninżewġu. Il-mew ta' missiera ħassita wis. Uwi, x'wieġbet. Weġbitni? Li għadu kmieni. Sandra dejjem x'taqet tagħmel pitch tajjeb. U għalhekk issa naħseb li jekk tiġilha tistenna biex tagħmel dan. Fuq din ħaġa inqas maqbiż magħha ma. Ama mhux ser noqgħod nargumenta fuq daqshekk. Sewwa, sewwa tagħmel ibni, la tixtieq hekk ħalliha. Wara kollox darba tiżewweġ mhux hekk. Aw min iżewweġ le darbiet. Nizmin jaddi ma jistanna lil-ħazza. Ma najċe partis, għalija l-ġurnata sarta tispiċċa qatt. Għandek xedex id-dwej qabduni, ma ta' nidħol id-dar u ma ssib il-ħadd. Għandek raġun, imma x'idi tagħmel għajt. Ħina fl-opinjoni tiegħi triq oħda bis-sandek int. Nimi. Dik li tfittex tiżewweġ. B'hekk il-ħajja tiegħi tuħu xejn oħra. Iva, għandek raġun, imma ma taħsibx għadu kmini wisq biex niżewweġ. U ħallik mill-merijiet. Għanzi jena li l-ek naħfet ma l-għadix kassa dak li għajdu n-nis. Sandra fil-dinja jis jisek. U missirek minn fejn u jgħat jgħaf il-qada li ġejt fija. Lil-Franki għat kellimtu dwarek? Taf li ġili għalli dal-klim. U mela, għandek xorti għandek id-dar l-essa. Dwar Viktor smajċa ħagġu. Dak għallu li kien mar l-Australja titwar mit missiri. Għandek tajt kif iġu l-affarijiet ux. Kol naf xa jġri. Ma għemtekx tafx. Jien ma morċ miegħu l-Awstralja biex ma jitlaqx il-missieri. Xorta waħda dar il-referent minn. Inti li l-Viktor għadek tħobbu x'fehm. Ma niċħadx. Dak kien diġà tulek darb'oħra martes. Imma inti allura ser tibqa' sejra hekk għajt. Ma jistax ikun li l-Viktor tibqa' żommu f'qalbek u fl-istess inti pprova tħobb lill-Franki? Isma hi wara kollox xina għalġi tiegħek qed ngħidlek tafx. Naf, nammetti Martes. Imma li jistgħu jifhmuni biss dawk in-nies li qegħdin fil-qagħda tiegħi. Xejn ma ngħidlek, oqgħod attenta san. Għamil jaff missiri kik u għadu ħaj, kim kien ikun kontent, Franki. Terġax tibda. Missiri, dejjem xtaq jarana mizzewġin. Naf, u l-ekka dan jitkellemi. Nirrit najtu Franki kik u għadu ħaj, jaff kim kien ikun kontent jarana li għafni għaf tizriċ. Dejjem kien fissa fuq. Għada najdu Franki li jina kien ħobba kafna. Kommok ċitajt, Frank. Viktor, għana zettij.
لا حردك شتلا مش لك يا ده شيء حتى لا يا وان دك بارتو بقلتو كوبية دلتك في قتل أساس كابتي وي مش بيش الجاي بطلا إما لو مش السهودة تلجاش فهمت قد سوى يدو ساندرا تمش حط ورا حط يصل تقول حط أصلت نعملي وصل يوم التيج جيب المسيري كويس طيارامي بحال السهر أوه ما شكت تعمل روحي كل تام تدستين كون كيف رويس فمانا ساندرا اتنفتكر البوليسية أتمعلو لك شيء نكتر أنا في السوا مال برحك نرجو بيد من كسب التوفي قال لي بيش نصال وسط صلو في جوتي أو شو تقلمني بس ما ليش فوقشيش تمحسب كيف تلفت ويك نحس بها الرابية جفية عندك رجون نايدوا اسمه بالها أريسا يكي جي فرنكي ما تمرش توريه لو تعبش اللي بسطة فيج ويا دونا تلين كل حمري تالنتيكي اسمه حمري تشين عشي نحف ندرى باسمه أفريد كراخ وأفريد بخلدان امك خصو التشليل أنا ما تمشي تهود لشريح تارجو هلا قبل التيج لا هلا إذا كارا لا إميلا تيجيش عشان ماما ما تدكش تعالي بسرا التيج انت أوعدا أهي تشامبي اللي أهي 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 تشاو تشاو فرانك حسيبي يا عسرة فرانكي عشي نو ما كان لشي جي تليب أوفر تايم الفابريكا تايج كمان نشور بها للسماء أخي عارف انت اللا عرفش اسمى ساندرا انت برسي بكتب أدر دموارا زوي جوش ايبا سيسا داك حسيبني عنا سينيورينا أرى ما تحسبش لي أحنا وقفنا نحمود وراء الكاس تاع بابا ديالك. إني استمعت لك ولي جبرنا الكاروتسي سوسبتوسي كلها وسيسا في دينا ما نجح. كل تاد لأسر تنم اللي ما كنا معاك في طريق داك الهين. ما دوار دان ما نستو نعمل شيء سينيورينا مش هيك. Għaw l-affarijiet, signorina rsibna fuq il-papa. Veritta. Signorina, issa jekk jogħġbok il-firma tiegħu biex tkun tista' tieħu l-affarijiet tiegħek.
Għal dawk li verament jemnu, malar jifmu kemmu tassew sabiħi zwieċ fiħdan il-Knisja ta' Kristu. Illum jiena, sew fismi, għal ħabib tal-familja ta' Sandra, kif ukoll fisem sħabi l-patrijiet ta' din il-komunità, nixtieq nwassal ix-xewqat sinċiri tiegħi lil din il-koppja żagħżugħa, Sandra u Frank. U nixtiequlhom li din l-laqda tagħhom tiġi mżejna bl-ulir, imla dubju huma l-isbaħ rigal. U issa nistieden il-Sandra u l-Franki jersu lill-altar biex jgħadu l-kelma tagħhom xmixin. Mela, la darba għandkom il-fehm għal titlu għal rabta ta' żwieġ, żommu jidkom il-lemenija ta' xulxin. U fissru li kun sens tagħkom kull timalla u l-Knisja tiegħek. Jiena Franki nieħulilek Sandra Marti. Jiena Franki nieħulilek Sandra Marti. U l-wedek iżżomru fidilek. L-wedek iżżomru fidilek. Fir-risk tajjeb u l-ħażin. Fir-risk tajjeb u l-ħażin. Fil-mart u fis-saħħa. Fil-mart u fis-saħħa. U nħobbu kun nirrispettak tul ħajti kollha. Nħobbu nirrispettak tul ħajti kollha. Jiena Sandra nieħulilek Franki żewġi. Jiena Sandra. U l-wedem n-zomru t-bidik għalej. Fil-risk tajjeb u l-ħażin. Fil-mart u fis-saħħa. U l-inħobbok u n-rispettak tul-ħajti kollha. Ibierek il-mulejna u n-ċbieket li jkun se jirritadu l-ġuġin bħala sinjal tal-imħabba u l-fedel ta' Sandra, u dan iċ-ċurket? Sandra, u dan iċ-ċurket? Għala sinjal ta' mħabti u tal-fedeltà tiegħek? Għala sinjal ta' mħabti u tal-fedeltà tiegħek? Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santo. Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santo. Frank, u dan iċ-ċurket? Frank, u dan iċ-ċurket? Għala sinjal ta' mħabti u tal-fedeltà tiegħek? Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santo. Thank you.
الشغل. لك الشغل بدي اعمل لك حزين. امشي البلد. لا بدها بلد اعمل لك طيب. اي هم هدوك انت. قال لي يا فاو. شو هو بتجي؟ بنعم. صار الكبار حبيبتي. ما قال لي شو تعيدين؟ تحسب لي دينا ماني ريسبكتاب. لا يا فاو. مش قاعد اتنعم ليش؟ قلت فريمك اللي دانا لازم بفرحة. Skont ma qaluli fit-tlieta jkun ġa miftuħ naħseb dak l-aħjar ħin xi tgħid. Korrossew, għala x'nagħmlu? Intu mhux fejn il-funtana u jien niġi għalik hemm tajjeb? Ħadd ukoll servira? Oh yes, I really enjoyed it, Doris, kemm tħaqna. Dom hemm, saf ta' midnight. Okay, ftehna, fit-tlieta nesni kwarti kun hemm qed nistennik, okej? See you, bye! Paulina! Gia! Paulina, l-lum ħeji li t-tjera t-tar kmeri s-soti xa nibżu n-għarġ. U bilħa, t-tizix t-mura l-lista l-skola.
bidufa mus tefon għal-arbi. Il-prezzjon, dejjem id-dejjem il-kultiva. Sekka mu muxa minnis li jordusu għal-mizu, ta' minnis li jgħu rridu, għal prezz dejjem il-kompas għal-mizu. Issi għadu t-tajjem għal-mizu. Għam bidufa mus għal-mizu. Tinja garanzina ħelwa ħafna, hija garanzina franċiża, iktar hemm hu interzjata. Iva għandha ġibri 560. Prenzina ħalbu, mux istess mux għar, mux li jussib jissib għallu kjim għallu. Mux tu għar. Stanna ċaġan? Iva, jissu għallu. Jissib jikol kollox? Mogħiħa. Il-mama mi għajtajet, ekkun taħli maħħġlek l-inkun tajtek? Mogħiħduk. Bħalissa inti qiegħda tikber u għandek bżonn is-sustanzi. Ma tafx li dalwaqt isir tfajla. Għalha ma sir xi. Dan xiklu mod tiegħek liża. Ġbar b'din id-dar, marx li ġlied bejn mama u l-papa. U issa ma tarax li dawn huma ħmerijiet tiegħek. Ara kompliku. Inta dek żgħira biex tifhem dwar dawn l-affarijiet. Ħajli liża, min def islek frasek dawn l-affarijiet? Kuna. Li fid-dinja kulħadd ikollu xi jgħid. Na, mamma tiegħi mhux vera tħobbu lill-papa. X'inhi din? Min qalulek dan? Lorena għalli. U min jgħidi l-arfa? Tifla fil-klassi tiegħi semgħet lill-mamma tagħha tgħid. Liża, inta dek żgħira wis biex tifhem. Nixtieq li kont akbar għax kif ukont inkun nista' nkellmek aħjar. Ħallihom jgħidu lin-nies. Inti taf kemm inħobbok. Daqs li tibu kont binti. Ibqa' fuq il-kelma tiegħi. Li dak li qed jgħidu mhux minnu. Imma allura għaliex dejjem jiġġieldu? U għaliex il-mama qatt ma toħroġni magħha? Il-mama dejjem għandha x'tagħmel, qalet daħlet lili magħhom biex inkun nista' nieħuk sibek. Sandra, inti għadek zazuwa u tifla ħax-xorb. Nsejt kemm xrobt il-bieraħ fit-tieġ bqajt l-istess. Iva, vek, ma ħafna xorb nagħmellek ġid. Għamilli pjaċir tieni sigarett. Mela. Għadha mistednin nux. Iva, għadha mistednin għandla fuq għat-testa. Tinsix li kellin impikjak mill-belt. Iva, għax għada ħankun ma meri t-fefen imħallef. Tinsiex li din ġimma kena morru l-kazinu u koll. Iva, ma din ġimma nħallu għassib għvek. Nispera li ma l-zejn. U zgull li ma l-insiex. Niċċelebraw doppju għax, apparti li jaħbat il-birthday tijak, jaħbat u koll l-anniversarju ta' meta rġajna tqajna flimkien, wara ta' nżmien mifrodin ġew l-Awstralja. Kol żvik, stram fid-destin tagħna hux. Min kellu jgħidilna li kellna nerġgħu nintaqgħu ġewwa Sydney, eh? Għaddi ma nistax ninsa kif għajna l-blu għajni ċessat il-għaj xoġġin. Veru kien zmin sabiħ dak li għattajna flimkien. Wara li tlaqt l-ura ma ninsiex in-nuqqas ta' sabar li kelli biex nerġa' niġi l-ura hawnhekk, l-ura miegħek. U żammejta kien tek dik. Għak li xaħġa drejt? Tassi ta' kik ġalek xaħġa, narak nħawar. Ma ġalek xej. Kull mandi dal-ħodu nħosni lajjen ħafna. Kiku ma konċ nafe, konċ forsi t-tħabija. Ma jina t-nistaqsik biex, jek forsi nista najnek. Skużani drejt.
Hon har ringrasserat med Vandala framma. Kom han hos Dalodo, hos ni färma in. Vill Dalodo bli sträng? Denna här, min dyrtigak. Inte om en samma exäkning kom här. Kortant, aktar, vad som två är ett makom, aktar här. Men det kan bli olek. Hon har grej, ett dinja, mara. Kapacit tälla till Jenna. Och kapace och kostnads lakin för. Flimasen. Mara flimasen. Mara, tysta damle kontent. Och tysta att få djup inför att dina och kort. Ska hon öppna med mig att kiko? Skuldi, denna tysta samlok linna och kort, inte om och käk? Men, inte en tjej, där jag kommer till. Ma kienux flus li wirket. Minn dak nhar li ġiet minn Awstralja, aħ ma qadna kulli aktar. Franki ti għaj ġo għal Ingilterra. U papħalek, mux ta' minni jieksin la xoħet, ha? Tassan għasma. Thank you. Strajk. Dak li strajk, Lisa, do ma wasalx. Mela xie strajk?
Zanx inkwatri gbara sala ta' fuq. Għattu t-Elisa? Iva, ejas ma' del-bicċa li sendok il-konser tal-iskola ma. Palissa mandiċ moħlisa, nisima kħin juħra, xandi bżonna ġan uħroċ? Ix għat ma toqt il-lajf, t-tħmi għal mamma. Ma tafx li mandiċ namel Lisa, il-kumitat il-għedda fija meħdu l-ħafna ħin. Għara, għax ma tajċi l-Lorenti ġi biex toqt il-għaf miħak, eh? Imiċ li noqt ektar ħakin, għax inti mamma tiħar, sabbi kolla jajdu kem jodu jilabu ma mamma jittaħħom. Itħat toqt iġini bil-frit, kħaj id-laħġa? Stoqt tamme li kif jamil il-papa? Biex mistoqsija, jgħid li ħaġa. Min qed jimlek rasek f'dan l-affarijiet? Ħaġ, imma. X'inhu imma? Xejn. Kif xejn? Jekk ma tgħidlix minn qalek, ħażin ikun għalik. Fl-istitut naqlek u ma tiġix aktar id-dar. Thank you.
Għanda ċari minnija, please. Lorraine? Ġeja! Hello. Mille. Hey, Lisa. Tistati ġiħom uħdun il-labu fl-imkien? Għalli ġġana? Għax. Għax il-ħossar jistani papa tijak? Mela ħalli nejli. Il-papa tijak jimsifri di l-ġarmi. Ma taċxon. Nukon fil-sodda. Ġibusni u għalli. Issa sentu ftitu nara kliza. Jas unġer ċempilli tajjeb. Bye. Et istimu papa.
Lahom kjettarija għafna. Dem biex nisfan, ta' kuna bħalġena li bħuħa. Edmur zaferla kien għalli bie. Kien ġawek ma' l-girlfriend tijaw għor. Lejna jġobni dal lokal. U mill-għu għadarba l-ġejna u l-għartu. U kollox first class. Ma tarax kemm ikollu nies bħal ġejna. Inti jekk trid issib l-ġejna rġa' miġu għaw xi tgħid. Mhija tajba, la jġobni hekk. Thanks. Aħjar imorru għaxan d-dan iż-żagun għat juqtonni. Sieda. T-wagġani, għajn. Għal-għal-għar sal-ġin. Xie ta' prekwazin iġa s-sjammu? Aħjar. Iġan. Issa' għal-għas s-sjammu s-sol. Darba ċempi li Franki għalli li ġemmaddeħla ġej lura Malta. Huwa propjament x'Marja mill-Ingilterra. Jiena sirt naf li kienu sejba tul xi ħadd tal xi kors qasir fuq l-accountancy ta' xahru nofs. Kellimtu l-Peter Bianchi u għatlu biex jibgħatu li. Kollox? U rnexxielek. Mid-dara jirrispettak ħafna dan Peter u x'hekk. Jisobik. Hemm issa hemm bżonn li nqogħdu attenti la jiġi, eh? U mħatra li qiegħda tibża minnu. Iddaħħaqnix. Issa m'għandux indar drua. U ejja, jien biex niċċajda jew ħadd għalik. Ejja morru trid.
ماما ليزا. اسمع علي ماما. من الجشن عليك وحدك تاهي. كل التهتي هيشش عليك وحدك. من السنة بندنا تاهي. ماما وصوت بياك. كلمة لماما ليزا. Poġġi malena. X'għandek bżonn? Jiena lilek ma nafekx. Għandek raġun. Tefni lek missieri xtieq kellu. Ma missierek minnu? Min missieri forsi ma nafux. Iżda kun naf li huwa kien jaf ħafna tifa tiegħek. Ta' sew, x'ismu? Pawlu, li ngħidu na tal-qamħi. Qatt ma jbin. Ta' żgur, alla intom għalkom tuqdu fejn kon noqogħdu aħna qabel? Iva, kun naf missieri miskin jekk imut. U talabni bihnina, xniġi nejdek biex multaraħ. Għalli li għandi xaħġa sejra xnejdela, għadu manna laqajnina. Jekku, ek, nġi, steni da xej. Dallu, daħbeti, għalli ġmiktani bħal. Ma, jelabżaħt, xiexekne kwit. Tibżaħx, pa. Għaj, kim sanj. Għala, għandek punta, li jena nafu li tarbi għajja li nisira għalla għafir. Ma, kien ġaħfe, xaħidni kella. Istani femin ti xassajt, pa, nisa, tista tajkuni kien muxek? Ejma, u għalek battali. Nassigurak, illi ndalli ju, inti taqbu taħja, illi xiena ġiħli ħajkun finti. Għadek tiftakru li t-tibel tas-sultan kredi, dawk li kienu l-ħodru u d-dien il-knisja l-kbira. Kien ġaħtrek, kien wieħed ta' wali, daqxen fuq ruħu, ġiħli ħajkun finti. Kien jismu Viktor. Inti żgur minn dak li tajjin. Altru minn żgur? Dik ix-xena ma marret qatt minn quddiem għajnejja. Kont qiegħed naħdem fl-għalqa tiegħi wara l-ħajt. Xejn smajt ħosta karozza ġejja fil-qrib. Mrat, hekk fajt rasi. U smajt ħajja. U għajt ħal-ħaġa biex tkun taflar. Dak il-ħin ma kontx naf x'inhu li sar. Mat meta smajt l-aħbar nibaħ hemm u tħatni rasi. Sajt nitkellem ħaffil, ħaffil. Dallum, ha? Tak xin jgħamil fidejk? Sallum għamil tħajn, Vik. Int għattit l-frasek jew? Xin għajatik? Sawa jgħajdu li d-dupajr oċ. Sandra, xin t-tħawat? Nistajtum missiri.
Kellek il-witch tal-li hekk mixur mal-art. Ja, assassin, really! Ara, Sandra, ħallin il-femek! Kellek toħġo l-karotza! Sandra, ħallin il-femek! Kellek toħġo l-karotza! Sandra! Farid Lisa jiġu malaj ma jmorru bil-mod. Għandek xorti ma ħraqx aktar. Nara kienet Paulina li. Għawdi bċek il-ħelu Liza. Nittama li ma talabx aktar bil-nar issa, eh? Issa mandi xalfej, mama. Għalix, ma laqa bil-kelli talfej? Iva, mela. Għaxina xema xalta biex il-Madonna tismani u intu il-papa tamlu paċi. Iva, milli, sa għara li nekdu te morru nara u t-tifla. Paulina, l-għasne li ġumani. Veru, mara taħseb li l-beri ta' ma toħroċi darba. Jina ħadd ma jneħki li nirrati li dak iż-żmien xi ħadd qatlu matwara ħaraq il-karozza. Dan kien diġà tu darba ta' fejn. Veru, għax hekk naħseb u hekk għandi frażi illi kif qatt jinġara. Sandra tifini. Għal ma jgħidu, d-dinja dejjem issir x'inqala. Sandra ma nafxa, tax kull qata qiegħda tagħtini. Għalik, ċara. Filli tkun rieqda u filli tqum twerra, tajjeb. Tibda ssemmi ħafna nies, bħal waħda miġnuna. Meta mbagħad tiġi f'taħħa, tibda tikbi u tagħti fuq wiċċha.
Ma kellimti biex sabiħ? Da zgur. Laqqat laħaq sabaħ daginar li ma mmurċ l-ewel darba nċempel tabib għalli jamlu la vista. Għalli li għanda t-tak narfus għawi. U paċenzja bija għalli. Tik kontrarja jiex. Imma kif dejjem għandu jinqala xi ħaġa. Xkull waħda wkoll. Jiġifieri jekk ta' xi raġel kien inkutli ferkom bejniethom kell inqala dan. Kemm kienet ħobb toħroġ. Ftakar dejjem ngħidlek, dejjem tiġri barra ma' ħbieb. Issa tgħid lagħmi, ma trid tara xejn. Laqqas kont tagħhom fi żamanda. Xara dejjem imħabbel. Issa ilha ma tippetna xhur. Intalqet waħda sew issa. U paċenzja u xi trid tagħmel. Iża kif inhi? Dik it-tifla miskina laqqas torqod ma tista' mħabba fiha. Mhux darba tnejn qumt tikfi u tixeri wkoll. Veru qed insew.